Fix-xogħol li Ġesu għamel fid-dinja u ma kienx biss ifejjaq jagħti l-ikel u jgħallem lin-nies. U kien jieħu l-ħin biex jistrieħ u jqatta' l-ħin mal-ħbieb tiegħu. Tliet ħbieb tal-qalb kienu Marta, Marija u Lażru li l-kull kienu aħwa. Ġesu kien qatta' l-ħin fid-dar tagħhom ġewwa Betanja, jieklu, jitkellmu u jieħdu gost flimkien bħala ħbieb. Darba minnhom meta Ġesu kien il-bogħod flimkien mad-dixxipli tiegħu, irċieva l-aħbar li Lażru kien ma jiflaħx ħafna. Ġesu ddispjaċih u qalulu li Marta u Marija kienu qegħdin jistennew jiġi lura u jfejqu. Minkejja li Ġesu kien iħobb lil Lażru u baqa' hemmhekk. Jumejn wara, Ġesu kien għadu ma marx għand Lażru. Hemmhekk irċieva l-aħbar li Lażru kien miet. Kulħadd kien imdejjaq, anke Ġesu. Imma kien jaf li għaxu kien liben ta' Alla, kien ikun faċli li jfejqu anke issa li kien mejjed. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu li Lażru kien rieqed u spjegalhom li hu huwa aktar qawwi mill-mewt, imma huma ma setgħux jifhmuh. Fl-aħħar huma l-koll marru fid-dar ta' Lażru. Meta wasal id-dar, lil Ġesu qalulu li Lażru kien ilu 4 ijiem mejjed. Ħafna ħbieb u familjari kienu qegħdin jibku flimkien maħutu. Marija u Marta, it-tnejn imnikta, xtaqu ħafna li Ġesu jkun hemm qabel. Mulej, kieku kont hawn, ħija ma kienx imut, qaltlu Marija bidmuh f'għajnejha. Ġesu qalilha, ħuk jerġa' jqum, jiena hu l-qawmien u l-ħajja, kull min jemmen fija ukoll jekk imut, dan jgħix. Imbagħad Ġesu mar ħdejn il-qabar ta' Lażru. Kif kien wieqaf hemmhekk, Ġesu beka. Dawk li rawh jibki bdew jgħidu bejnhom u bejn ruħhom kemm tassew kienu jħobbu lil ħabibu Lażru. Ġesu kien vera ddispjaċut għal dak li ġralu Lażru, imma kien imnikked bil-fidi żgħira li kellhom in-nies ta' madwaru. U kien se jurihom li għal Alla kollox hu possibbli. Ġesu mar wieqaf quddiem il-qabar u talabhom inneħħu l-ġebla. Marta oħt il-mejjed qaltlu, mulej, issa beda jinten, ġa ilu 4 ijiem mejjed. Imma Ġesu qalilha, emmen, qatt tara l-glorja ta' Alla. Imbagħad Ġesu talab lil Alla u wara għajjat, Lażru oħroġ. Imbagħad Lażru ħareġ infaxxat. In-nies li kien hemm baqgħu mistaġbin. Ġesu kien għadu kemm qajjem wieħed mejjed u taħ il-ħajja. Il-familja ta' Lażru kienet reġgħet ingħaqdet flimkien. Veru, Ġesu kien tassew il-qawmien mill-mewt. Minn dakinhar ħafna nies bdew jemmnu aktar f'Ġesu. Iżda oħrajn xtaqu li jeħilsu minnu u minn Lażru li kien għadu kemm qam mill-mewt.